Qed tkompli tikber il-kontroversja dwar il-ftehim li sar wara bibien magħluqa mill-Partit Popolari Ewropej ma' żewġ gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew sabiex dawn jippermettu li tgħaddi tal-President tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber u tal-President tal-istess Parlament Roberta Metsola u Chief of Staff ta' Metsola jiġi installat bħala Segretarju Ġenerali tal-Parlament Ewropew. Iż-żewġ gruppi parlamentari huma ir-Renew Europe u l-Grupp tax-Xelluk. Il-kariga ta' Segretarju Ġenerali hija l-aktar waħda amministrattivament importanti u b'saħħitha fil-Parlament Ewropew. Bħalissa din il-kariga hija okkupata mill-Ġermaniż Klaus Welle li iżda se jħalli postu fl-ewwel ta' Jannar li ġej. Chief of Staff ta' Roberta Metsola, It-Taljan Alessandro Chiocchetti, kien l-assistent ta' Marcello Dell'Utri li kien politiku Taljan u lit il-lemenija ta' Silvio Berlusconi u l-instab ħati u ntbagħat 7 snin ħabs minħabba rabtiet mal-mafja ta' Sqallija. Lil Chiocchetti qed issirlu kritika qawwija li mhux ikkwalifikata lir-rwol ta' Segretarju Ġenerali. Il-ftehim li ntlaħaq wara bibien magħluqa u antis mix-xejn fil-Parlament Ewropew jinħoloq pożizzjonijiet amministrattivi ġodda u li jien pagi ta' eluf kbar ta' euro fix-xahar. Dan se jippermetti biex imbagħad il-Grupp Renew Europe u l-Grupp tax-Xelluk fil-Parlament Ewropew bit-tpattija jgħinu lill-Partit Popolari Ewropew bil-voti tagħhom sabiex il-kap tal-Uffiċċju ta' Roberta Metsola jingħata l-aktar kariga b'saħħitha fil-Parlament Ewropew. Madankollu iktar ma jgħaddu l-jiem aktar qed jiżdied il-għadab kontra dawn il-manuvri, mhux biss fil-Parlament Ewropew innifsu imma wkoll fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea li huwa l-istituzzjoni li tirrappreżenta l-interessi tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Il-ġurnal awtorevoli Politico irrapporta li l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea xejn huma ferħanin b'kif Roberta Metsola u rjusu għalien oħrajn fil-Parlament Ewropew lesti jberbqu tant flejjes biex jiżguraw li din il-pożizzjoni joħodha l-kap tal-uffiċċju ta' Metsola li jsostnu li mhux ikkwalifikat. Il-pressjoni qed tikber ukoll saħansitra fih dan il-grupp parlamentari Renew Europe li huwa parti mill-ftehim li sar wara bibien magħluqa. Fost l-aktar voċiferi f'dan il-grupp hemm l-Europarlamentari Olandiża Sophia in 't Veld li hija magħrufa li hija qrib ħafna ta' Metsola. Sophia in 't Veld kitbet lill kollegi tagħha tal-Grupp Parlamentari Renew Europe u qaltilhom li tinsab ixxukkjata u allarmata bil-pjanijiet biex il-kap tal-Uffiċċju ta' Roberta Metsola jinħatar Segretarju Ġenerali tal-Parlament Ewropew. Hija qalet li ma tistax tifhem kif il-Parlament jista' jibbenefika minn ftehim biex il-kariga mill-aktar għolja tingħata lill-kandidat tal-Partit Popolari Ewropew li assolutament mhux tajjeb għaliha, ftehim li fi kliema iħammex ir-reputazzjoni tal-Parlament. L-Europarlamentari Sophia in 't Veld staqsiet jekk kemm il-darba il-Parlament Ewropew jista' jikseb aktar fondi fil-baġit dawk il-flejjes għandhomx jintużaw biex tissaħħaħ il-kapaċità tal-Parlament biex jagħti r-riżultati minflok jinħolqu aktar karigi għoljin. Hija qalet li ma tafx kif se tispjega dawn l-affarijiet lill-kostitwenti tagħha partikolarment f'dan iż-żmien ta' kriżi.